Waqt li attenda l-laqa fruma dwar il-Mediterran u l-immigrazzjoni, id-deputat laborista Carmelo Abela tkellem dwar kif Malta dejjem imxiet mal -ma paizna, l internazzjonali internazjonali taħħa u li meta mqabbel ma daqsu r-rizorsi ta' pajizna, Malta terfa' parti sostanzjali mill piż U saħa li l-immigrazzjoni għandha tkun responsabilta ta' kull pajis membru tal-Unjoni Ewropea u mux ta' pajis jew t-nejn biss. Dana li li kif titlop il-solidarieta li fuq għajja mibnija l-Unjoni Ewropea kifu kol biex nevitaw aktar jitil u min ta' personi li jitilqu minn pajizom. Karmelo Abela għalli kien meħtieċ li tema tal-immigrazjoni terġa titpoġġa fuq l-agenda Ewropea u b partikolari kien grazzja l prim ministru Malti Joseph Muscat u dak taljan Enrico Letta li dan seħ. Fl-ħar Kunsill Ewropew ta' Deċembru ta' s-sena l-oħra kienem bil fuq 38 nazzjoni operazzjonali li l-Kommissjoni tritwetta. Il-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista għalli mux bizzejiet li Malta tina tal-fondi imija meħtieġa jnuna effettiva li t-wassal għal-rizultati tangibli. Fost la li semma bħala eżempju kienet li persuni li jina taw protezzjoni jidġuri lokati f'xi jisi ħor tal-Unjoni Ewropea. Barra minn huwa għasaha li pajizi tal-Afrika ta' fuq, kifu kol pajizi oħra minn fejn għal-xiraġuni johra oħra dawn il-pajizi għet migraw, għandhom ikunu parti mis-soluzzjoni u għallura parti mill-politika Ewropea dwar l-immigrazzjoni. Għald-din illa attendew numru ta' membri parlamentari minatta pajizi tal-Mediterran, fos dawk l-indirizzaw din illa għaknem Hanes Swoboda li huwa għal-presidenta soċjalisti u demokratiċi fil-Parlament Ewropew u Massimo Dalema li kien prim-ministru kifu kol-ministru tal-affarijiet barranin taljan.